L-Istitut tal-Istudji Turistiċi ċelebra is-suċċess ta' aktar minn 300 gradwat fiċ-ċerimonja tal-gradwazzjoni annwali li saret fil-bidu tal-ġimgħa. Il-gradwati temmew korsijiet li jvarjaw minn il-livell ta' fondazzjoni sa' gradi ta' master. Biċ-ċerimonja tonnaraw ukoll lil dawk li jingħataw honoris causa għal kontribut tagħhom fl-industrija tat-turiżmu. Wieħed mill-aktar korsijiet bi gradwati ġie miċ-ċertifikat fil-preparazzjoni u s-servizzi tal-ikel li minnu gradwaw 57 persuna. Programmi oħra kienu jinkludu l-Food Preparation and Production Operations, Tourist Guiding u International Hospitality Management. Madwar wieħed minn kull 5 gradwati kien student internazzjonali. Il-kap eżekuttiv tal-Istitut Pierre Fjanek innota li ħafna gradwati diġà għażlu li jkomplu l-edukazzjoni tagħhom fl-ITS din is-sena. Hemm studenti oħrajn li f'dal-moment bdew il-mixjat fil-karriera tagħhom fl-industrija tat-turiżmu. Lil dawn ovvjament aħna nixtiequlhom kull suċċess. Courtney Zammit, waħda mill-gradwati l-ġodda tal-ITS, tkellmet dwar l-esperjenza pożittiva ta' xogħol li għamlet fl-Irlanda, il-parteċipazzjoni tagħha f'kompetizzjoni Ewropea tal-Ospitalità fl-Iżvezja u l-appoġġ li ngħatat mill-letturi. Id-Deputat Prim Ministru, Ministru għall-Affarijiet Barranin u t-Turiżmu Ian Borg faħħar il-klassi tal-2025 u qal li se jkollhom sem attiv fit-tiswir tas-settur turistiku tal-pajjiż. Ħeġġiġhom biex ikomplu jaħdmu b'fiduċja u jiffukaw fuq is-servizz u s-sostenibilità f'industrija li dejjem qed tevolvi.